11 ta' Settembru l-24 ħadd ta' żmien ta' matul is-sena. Nilqakom għal din il-quddiesa mmexxija mill-Arċisqof Charles Scicluna mis-Santwarju tal-Madonna tal-Ħerba f'Birkirkara. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri qaddisa u nitolbu ħafna l-interċessjoni ta' Sittna Marija. Nistqar Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għemil u billi ħallejt dmirijieti tiegħi bl-akbar tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqazza Marija dejjem Verġni, lill-Anġli u l-Qaddissin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-Mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Glorja l-Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ, irrodulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja il-qatt tal-btana. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna lina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. Ħares nejna u Alla li taħlaq u tmexxi kollox u għatina li naqdu b'qalbna kollha biex inġarbu il-qawwa tal-ħniena tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan fl-imkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Eżodu. F'dak iż-żmien il-Mulej qal lil Mosè: Mur u inżel għaliex tħassar il-poplu tiegħek li int tellajt mill-Eġittu. Malajr warbu mit-triq li jien urejthom, għamlu għalihom oġol tal-metall imdewweb, niżlu wiċċhom fl-art iqimuh u offrewlu sagrifiċċju u qalu: Dawn huma l-Allat tiegħek, Iżrael, li tellawk mill-art tal-Eġittu. U l-Mulej is-sokta jgħid lil Mosè: Jiena ħarist lejn dan il-poplu u rajt li hu poplu ta' rasibsa. Ħallini waħdi issa, ħalli nixel il-korla tiegħi għalihom u neqridhom u lilek nagħmlek ġenż kbir.
Mosè imbagħad talab il-ħniena quddiem il-mulej Alla tiegħu u qal: Għaliex mulej tixel bil-korla tiegħek għall-poplu tiegħek li int bħila kbira u bit qawwija ħriġtu mill-art tal-Eġittu. Ftakar f'Abram, f'Iżak u f'Iżrael il-qaddejja tiegħek li int ħliftilhom bik innifsek u għedtilhom: Inkattar in-nisel tagħkom bħal kwiekeb tas-sema u din l-art kollha li jien wett nagħtiha lil nisilkom bħala wirt għal dejjem. U l-mulej nidem il-ħsara li qal li kien se jagħmel lill-poplu tiegħu. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali. Inqum u mmur għand missieri. Flimkien. Ikollok ħnina minni u Alla fit-tjubitek. Fil-kobor tal-ħnina tiegħek ħassar ħtijieti. Aħsilni kolni mill-ħtija tiegħi. Naddafni mid-dnub tiegħi flimkien. Inqum u mmur għand missieri. Oħloq fija qalb safja u Alla. U spirtu qawwi ġeddet fija. La twarrabnix minn quddiemek, tneħħix minni l-ispirtu qaddis tiegħek. Flimkien. Inqum u mmur għand missieri. Iftaħ li xuftejja Sidi u fommi xandar it-tifħir tiegħek. Is-sagrifiċċju tiegħi o Alla u l-qalb niedma, qalb maqsuma u sobina ma twarrabix o Alla. Flimkien. Inqum u mmur għand missieri. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawlu Apostlu lil Timotju. Ażiż, niżżaħħar lil Kristu Ġesu Sidna li tani l-qawwa għal dan ix-xogħol u li derlu li kienet tistħoqli l-fiduċja tiegħu u għamilni ministru tiegħu. Lili li qabel kon daj, persekutur u żeblieħi tiegħu. Iżda sibt il-ħniena għax dak li għamiltu bla ma kont naf billi kont għadni bla fidi. Anzi lili l-grazzja ta' Sidna kienet mogħtija bil-kotra flimkien mal-fidi u mal-imħabba li hi fi Kristu Ġesu. Din hija kelma ta' min jemminha u jilqaħħa l-kollox li Kristu Ġesu ġie fid-dinja biex isalva l-mitinbin u fosthom lili l-ewwel wieħed. Iżda jien minħabba f'hekk sibt il-ħniena biex bija bħala l-ewwel wieħed Kristu Ġesu juri s-sabar kollu tiegħu, b'eżempju għal dawk li kienu għad iridu jemmnu fih biex ikollhom il-ħajja ta' dejjem. Lis-Sultan ta' dejjem li ma jmutx u li ma jidirx, lil Alla waħdu ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħajr lil Alla. Alla kien li ħabbeb il-ħolqien miegħu nnifsu permezz ta' Kristu u fdalna il-ministeru ta' din il-ħbiberija. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien il-pubblikani u l-midinbin kienu jersqu lejn Ġesu biħġarhom biex jisimgħuh. U kemm il-Fariżej u kemm il-kittiba kienu jgemgmu jgħidu nies midinba jilqa' għandu dan u jiekol magħhom.
Ġesu qabatu qalilhom din il-parabola. Minu dak fostkom li jkollu mitnaġa u jitlef waħda minnhom u ma jħallix id-99 l-oħra fid-deżert biex imur wara l-mitlufa sa ma jsiba. U meta jsiba, jifraħ biha u jerfaħħa fuq spallejh, imur id-dar isejjaħ il-ħbiebu u l-ġirien u jgħidilhom ifirħu miegħi għax sibt in-naġa li kienet intilfitli. Ngħidilkom li l-istess jiġri fis-smewwiet ikun hemm aktar ferħ għal midneb wieħed li jindem milli għal 99 bniedem tajjeb li ma kellhomx bżonn ta' ndiema. Jew min hija dik il-mara li jkollha 10 drakmiet u titlef waħda minnhom, li mhijiex sejra tixel il-mużbieħ u tiknes id-dar u tibqa' tfittex bil-għaqal sa ma ssiba. U meta ssiba, issejjaħ għandha lill-ħbieba u lill-ġirien u tgħidilhom ifirħu miegħi għax sibt id-drakma li kienet intilfitli. Ngħidilkom jien li l-istess ferħ ikun hemm fost l-anġli ta' Alla għal midneb wieħed li jindem. Għalilhom ukoll kien hemm raġel li kellu 2 ulied. Iż-żgħir qal lill-missieru missier għatini s-sem li jmisslili mill-ġid. U dak qasmilhom il-ġid. Ma kinux għaddew ġranet meta ż-żgħir sar kollox u telaq minn beltu lejn pajjiż imbiegħed. U hemmhekk berbaq ġidu kollu f'ħajja mtajra. Meta ħela kull ma kellu fuq dak il-pajjiż waqa' ġuħ kbir u beda jħoss ruħu fil-bżonn. U mar daħal ma' wieħed minn dak il-pajjiż li batu fir-raba tiegħu jira l-ħnieżer. Kien jixtieq kieku jimla zaqqu imqar bil-ħarrub li kienu jieklu l-ħnieżer, imma ħadd ma kien jagħtih. Imbagħad daħal fih innifsu u qal kemm lavranti ma' missieri għandhom ħobż bix-xaba u jiena qiegħed hawn immut bil-ġuħ. Ħanqum u mmur għand missieri u ngħidlu missier dnibt kontra s-sema u kontra tiegħek, ma jistħoqlix iżjed nissejjaħ ibnek. Żommni b'wieħed mill-lavranti tiegħek. Qam u telaq għand missieru. Kif kien għadu fil-bogħod missieru lemħu u tħassru. U bġirja waħda mar inxteħed fuqhom u bisu. Qallu ibnu missier dnibt kontra s-sema u kontra tiegħek, ma jistħoqlix iżjed nissejjaħ ibnek. Iżda l-missier qal lill-qaddejja tiegħu isgħu, ġibulu l-isbaħ libsa u xiddu ilu, libsulu ċ-ċurket f'sebgħu u s-sandli f'riġlejh. Ġibulu l-oġol li msemmen u oqtluh, ħaniklu u nagħmlu festa, għax dan ibni kien mejjed u reġa' qam, kien mitluf u instab. U għamlu festa. Mela ibnu l-kbir kien fl-għalqa. Huwa riġa lura kif wasal qrib id-dar sema daqq u sfin, sejjaħ wieħed mill-qaddejja u staqsih dak x'kien. Qallu dak hawn ħuk u missierek qatillu l-oġol li msemmen għax reġa' kisbu qawwi u sħiħ. U inkorla u ma rridx jidħol ġewwa, iżda missieru ħareġ jitolbu jidħol. Iżda hu qal lill-missieru ara, ili dawn is-snin kollha naqdik u kelmtek ma ksirtilek qatt. U kieku qattajtni gidi lili biex nagħmel ikla u nifraħ ma' ħbibi. Imbagħad jiġi dan ibnek li belalek ġidek man-nisa żienja u lilu toqtollu l-oġol li msemmen. Wieġbu missieru ibni, inti dejjem miegħi u kull ma hu tiegħi huwa tiegħek. Imma kien meħtieġ li nagħmlu festa u nifirħu
għax dan ħuk kien mejjed u reġa' qam, kien mitluf u instab. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Hija grazzja kbira li nisimgħu dawn it-tliet stejjer parabboli li Ġesu jażel biex jispjega xi tfisser il-ħnina ta' Alla għal kull wieħed u waħda minna lil Fariżej. Il-pubblikani u l-midinbin kienu jersqu lejn Ġesu biħġarhom biex jisimgħuh. U kemm il-Fariżej u kemm il-kittieba kienu jgemgmu u jgħidu nies midimba jilqa' għandu dan u jiekol magħhom. F'dan il-kuntest Ġesu jipprova jispjega lil dawn il-kittieba u l-Fariżej għaliex huwa għażel li jilqa' għandu lil midimba, għaliex għażel li jiekol magħhom. U jagħtina tliet stejjer sbieħ li l-kol nafuhom u niftakru. L-ewwel waħda hija tar-raj li jkollu mitnaġa tintiliflu waħda minnhom u meta jsiba din il-waħda jagħmel festa kbira. Ifirħu miegħi għax sibt in-naġa li kienet intilfitli. L-istess ferħ jissemma fit-tieni storja li għajdilna Ġesu ta' dik il-mara li kellha 10 muniti prezzjużi, drakma kienet munita prezzjuża ħafna, kellha 10 minn dawn il-muniti tintilfilha waħda u tiknes id-dar kollha u tixel il-misbieħ biex issiba. Ifirħu miegħi tajt għax sibt id-drakma li kienet intilfitli. Innutaw li f'dawn iż-żewġ stejjer hemm dawn l-elementi komuni, is-sens ta' dnub huwa meta aħna nintilfu għalina nfusna, nintilfu minn xulxin, nintilfu mit-tannieqa ta' Alla għax naħarbu minna, mhux għax hu jitlaqna, imma x'aħna nitilquh. Imma il-ferħ tal-ħnina ta' Alla huwa meta ikun jista' jħaddanna miegħu mill-ġdid. Meta n-naġa l-mitlufa jerġa' jsiba, meta din il-munita prezzjuża terġa' tinstab u jagħmel festa. Forsi l-parabbola li iżjed magħrufa li tispjega l-ħnina ta' Alla hija dik tal-missier u ż-żewġ uliet. Il-missier li jħobbhom u li tnejn li huma jaqsmulu qalbu. L-ewwel wieħed għaliex jixtieq li missieru jmut għax jgħidlu għatini s-sem li jmiss lili mill-ġid. Uħud mill-kommentaturi jgħidilna li din il-kelma tfisser iġni tmut ħankun nista' nirtek. Id-dnub ħafna drabi ġalna anke nixtiequ li Alla mhux biss jitwarrab imma ma jeżistix. U l-missier joqgħod għal din ix-xewqa pjuttost kiefra tat-tifel iż-żgħir u jaqsam ġidu magħhom. U dan jaqbad imbagħad wara ftit jiem u jagħtiha għal ħajja kif xtaqu. Imma ħajja li xtaqu minn il-bot mill-missier, il-bot mill-imħabba ta' missieru twaslu fir-rovina, fil-ġuħ, fil-disprament, fl-umiljazzjoni. Imma t-tama ta' dan it-tifel iż-żgħir hija li meta jaħseb missieru jibqa' jsejjaħlu missier. Il-lavranti ta' missieri għandhom ħobż bix-xeba u jien ħalli nqum u mmur għand missieri u ngħidlu ma jistħoqlix inkun ibnek, ilqani għalmenu bħal wieħed mill-lavranti tiegħek.
U l-missier ma jagħmilx hekk kif nafu. Il-missier jilmaħ li l-liben ġej u joħroġ biex jilqgħu u jagħmel festa kbira. It-tielet festa li jsemmi Ġesu. Imma t-tifel il-kbir ukoll qasamlu qalbu lill-missier għax ma femx il-qalb tal-missier, ma femx il-ħniena tal-missier, ma rridx jidħol għall-festa ta' ħuh. Allu jiena dejjem bdejtek. Issa se neħu sem fil-festa ta' dak li berbaqlek ġidek u jikxiflu wkoll kif u kome. Imma l-missier li t-tifel il-kbir jgħidlu kelma ta' min niftakruha. Ibni, kull ma għandi huwa tiegħek. Kull ma għandi huwa tiegħek. Donnu qed jgħidlu menti għandek qalbi wkoll. Kull ma għandi. Hemm bżonn ikollok ukoll il-qalb tiegħi. Kien hemm bżonn li nagħmlu festa u nifirħu. Għax dan ħuk, dan ibni dan ħuk kien mejjed u reġa' qam, kien mitluf u nstab. U dawn huma forsi l-Fariżej u l-Kittiba li kienu jimxu skont il-liġi. Ġesu ħafna drabi jirrepeti kemm kienu osservanti tal-liġi, imma kien jonqoshom il-qalb ta' Alla. San Pawl apostlu missierna meta jikteb lid-dixxiplu żagħżugħ tiegħu Timotju, meta kitiba dil-littra San Pawl kien raġel xwejjaħ, kien wasal anki għal martirju tiegħu. U x'aktarx kitiba wkoll mill-ħabs ġewwa Ruma u jitkellem dwaru nnifsu. U jgħid li huwa l-ewwel wieħed mill-midinbin. Huwa mod kommoventi kif tisma' lill-Apostlu missierna San Pawl jitkellem b'umiltà kbira u b'verità kbira fuq nnifsu. Ma San Pawl ma jitkellimx biss fuq il-ħniena ta' Alla. Minħabba fek sibt il-ħniena. Għalfejn jgħid, mhux biss biex Alla jħenna lija, imma biex bija bħala l-ewwel wieħed Kristu Ġesu juri is-sabar il-paċenzja kollha tiegħu. Ta' min niftakru għad din il-ħaġa llum, San Pawl missierna ma jitkellimx biss fuq il-ħniena ta' Alla, imma wkoll fuq il-paċenzja tiegħu. Min irid iħenn irid jaraf jieħu paċenzja. Jistenna l-kors tal-ġustizzja fil-verità, imma wkoll jieħu paċenzja. U aħna ħafna drabi meta mmorru nqerru ngħid issa jiena mhux għal xejn ħammur inqerr, mhux dejjem l-istess. U inti qed tmur għand xi ħadd ma jafx, u inti qed tmur tqerr għand xi ħadd li ma jifhimx. Inti qed tmur għand Alla, is-saċerdot midneb bħalek għandu bżonn iqerr ukoll. Ovvjament mhux ħares li l-mera l-isqof għall-qassis jiena biex inqerr irrid insib saċerdot jieħu paċenzja bija. U nitlob il-mulej bl-interċessjoni tal-Madonna li mhux biss ikollu ħniena minni imma anke ħafna paċenzja. Għax aħna meta mmorru nqerru qegħdin immorru nqerru għand saċerdot narawh tad-demm u l-laħam li għandu bżonn iqerr daqskemm għandna bżonn inqerru aħna, imma jirrappreżenta l-qawwa ta' Alla li ħenn u jieħu paċenzja. Nitolbu ħafna s-saċerdoti tagħna biex kif smajna ukoll silta sabiħa mill-Apostlu missierna mit-tieni Ittra lill-Korintin darba. Aħna nkunu ministri ta' din il-ħbiberija, ta' din ir-rikonċiljazzjoni, ta' din il-ħniena mal-poplu tagħna. Għalhekk nitolbu ħafna l-konfessuri tagħna biex imulej żejjinhom bil-erf, bil-prudenza, bit-tjieba, bil-ħniena, bil-paċenzja. U ma niddejqux nersqu lejn il-qrar. Illum niftakar anke fil-morda tagħna b'mod speċjali dawk li minħabba nuqqas ta' kapaċità li jikkomunikaw. Forsi tgħidu li ma qas jista' jitkellem. Is-sagrament tal-griżma tal-morda
jaħfer ukoll id-dnubiet. Għalhekk illum nerġa' nagħmel appell, għamiltu kemm il-darba. Meta l-qraba tagħna jidħlu l-isptarijiet u fir-residenzi tal-anzjani, il-qraba min qed joħsibhom jafżaw lill-ward, jafżaw lill-isptar, jafżaw ir-residenzi. Ommi, oħti, ħija, missieri jixtiequ jirċievu s-sagramenti għax jekk aħna ma nitolbux illum ma joffruhomniex. La titlob inti. Iċċaħdux lill-eżistana bis-sagrament tal-griżma tal-morda li jaħfer id-dnubiet. Li jaħfer id-dnubiet. Li huwa wkoll laqa mal-ħniena ta' Alla. Illum nirringrazzjaw ħafna l-mulej tal-ħniena tiegħu u tal-paċenzja tiegħu. U nitolbuh il-grazzja li nużaw l-istess ħniena u l-istess paċenzja ma' xulxin. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini ta' Alla, imnissel minn missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru, imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mis-smewwiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u ħal-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina bata taħt Ponzju Pilatu, miet u difnuh u fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza u tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben li hu meqjum u mweġġa' fl-imkien mal-missier u mal-liben u li tkellem f'fomm il-profeti. U fi Knisja waħda qaddisa Kattolika Apostolika nistqar ma' mudija waħda għal maħfra ta' dnubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Għadna kemm għamilna għatta fidi fil-qawma mill-imwiet u għalhekk nitolbu wkoll għas-suffraġġju u l-mistrieħ ta' dejjem tar-Reġina Elisabetta. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Niftakru wkoll fil-vittmi tal-gwerer f'dawk li f'daw l-aħħar jiem għerqu fil-Mediterran jew mietu għaliex is-salvataġġ wasal tard wisq. Qed niftakar din it-tifla ċkejkna ta' 4 snin l-aħħar kelmiet tagħha lill-omma kienu għandi laċċ għax is-salvataġġ wasal tard wisq għalija mietet bil-laċċ. Nitolbu għal tant vittmi tal-inġustizzja tagħna l-bnedmin. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għalina biex aħna li ingawdu mill-ħniena u l-paċenzja ta' Alla ikonna l-umiltà nużaw ħniena u paċenzja ma' xulxin. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Kulħadd jagħmel talba personali f'qalbu. L-interċessjoni tal-Madonna tal-ħerba f'dan is-santwarju id-dedikat lila, ejjew nitolbu ħafna l-interċessjoni tal-Om ta' Ġesu għal dawk kollha li għandhom bżonn b'mod speċjali tal-ħniena tal-bina. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Amen.
Tolbuħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqal mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ħenna lina mulej u isma' t-talb tagħna. Ilqa' bit-tjieba dawn l-offerti tal-qaddejja tiegħek biex l-offerta li għal-ġieħ ta' ismek saritlek minn kull wieħed u waħda minna tkun tiswa għas-salvazzjoni ta' kulħadd bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu lubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irrodulek ħajr bi Kristu Sidna. U ħenna lina fil-miżerji tagħna u oġbu jitwielet minn verġni. Miet fuq is-salib biex jeħlisna mill-mewt ta' dejjem u rxox tal-ħajja biex jagħtina l-ħajja bla tmiem. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, mat-troni mad-dominazzjonijiet, maqtajja kollha tal-eżerċiti tas-sema, intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-għoli tas-smewiet. Imbirek minn ġej fisem il-mulej. Osanna fl-għoli tas-smewiet. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien sejnata biex minn rajħi bati, ħal ħobs, ratti l-ħajr, qasam, tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħal kalċi reġarat il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rodulek ħajra xoġbok tilqana un qudiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u qed taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistoqli, mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom qudiemek fid-dawr tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Giuseppe, mal-Appostli, ma' Sant Elena u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-biberja tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smowiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrid, iżda ħlisna mid-deni.
Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna l-qawwa u l-glorja l-dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għaħt l-apostli tiegħek, inħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi, la tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu l-għaqda li jintrid fiha int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Paċi. Il-ġisem fl-imkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj. Bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu, intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlisni meħtieti kollha u minn kull ħasen. Żomni dejjem fidil lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li nitqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Danu l-ħaruf talla, danu li neħid nubiet tad-dinja, ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistgħolix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jbiss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem.
nitolbu. Għamel mulej li d-don tas-sema li ċivejna jaħdem bil-qawwa tiegħu fir-ruħ u l-ġisem tagħna u li f'kull ma nagħmlu imexxina dejjem hu u mhux is-sensi tagħna bi Kristu Sidna. Amen. Kif tafu l-koll konna milquta u kważi xokjati bil-mewt tar-Reġina Elisabetta II, feluq il-ġimgħa, ġifieri it-tmien il-mewt tagħha nhar ħamis li ġej, semmexxi qudiesa għar-Ruħ ir-Reġina fil-Konkatedral ta' San Ġwan fis-6:30 ta' filgħaxija. Il-ħamis 15 ta' Settembru fis-6:30 ta' filgħaxija fil-Konkatedral ta' San Ġwan il-Belt. Nappella lil poplu Malti kull min jixtieq jiġi biex ikun preżenti u flimkien nitolbu fil-fidi tagħna fil-qawmien mill-imwiet fil-fidi li kienet ukoll il-fidi tal-Reġina Elisabetta II. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lill-Alla. Nirringrazzja ħafna lil Monsignor Prepostu tal-li għana hawnhekk fis-santwarju qadim sabiħ ta' Sitna Marija, Madonna tal-Ħerba, u nsellem mill-qalb il-poplu kollu ta' Birkirkara. Il-jum il-mulej it-tajjeb lil kulħadd. U lilek ukoll. Naslu fit-tmiem din il-quddiesa mis-santwarju tal-Madonna tal-Ħerba f'Birkirkara li għalkemm ma nafux eżatt meta twaqqaf dan is-santwarju li huwa żguru li fl-1575 kien diġà magħruf għad-devozzjoni li kien igawdi. Fost ir-rakkonti marbuta ma' dan is-santwarju hemm dak tar-raġel mifluċu bil-krozzi li kien inserta dej mill-inħawi ta' din il-Knisja xkejkna u sema l-qampjena d-doq. Meta staqsa minn fejn kien ġej id-diwi ta' din il-qampjena, in-nies qalulu li kienet ser toħroġ il-quddiesa f'tal-Ħerba. Il-mifluċ ħaffef kemm seta' lejn il-Knisja u malli rifes fuq ġewwa, il-krozzi waqgħulu minn taħt spallejh u sapruhom fejja għal kollox mill-marda li kellu. Dan ir-raġel inxteħet arkubteħ quddiem il-Madonna u fost il-biki ta' ferħ beda jrod ħajr lill-Alla u lill-Madonna tal-grazzja kbira li kien qala. L-aħbar ta' dan il-fejqan ġriet ma' Malta kollha u dan il-miraklu kien ixrara li tagħti n-nar lid-devozzjoni tal-Maltin lejn il-Madonna tal-Ħerba. Tant li fl-1640 inħass il-bżonn li l-Knisja tkun imkabbra. B'dawk id-dettalji nagħlqu x-xandira tal-lum nawguralkom il-kumplament tal-ħadd it-tajjeb.